Ħanut Tal-Ħwejjeġ fi Strada Rjali l-Ħamrun reġa safa fil-Mira tal-ħallelin. Hekk kif f'temp ta' 4 xhur kien vittma ta' 3 serqiet. One News tkellem ma' sidt il-ħanut Xikluna Galja. Konna riqdin, ċemper il-telefon fis-6:30 ta' filgħodu, asħares li il-telefon number 6:30 ta' filgħodu l-ħadd tajt. Tmin irid jerġa' jċempel iktar tard. Wara 5 minutes jerġa' ċempel u ħarist il-number rajtu bittu 5, mhux normali. U rispondejt u qalt li mill-ħsarat tal-ħamrun. Għattira x'ġara jiena, qalt li għax kellkom ser fil-ħanut, għattira rġajna. Is-serqa saret matul il-lejl ta' bejn is-sibt u l-ħadd u min daħal fil-ħanut kisser il-bib tal-ħġieġ u għamel ħerba. Ġejt hawnhekk u nsib ħġieġ imkisser, letteralment melħ mal-art, cash register mal-art, ħadu il-kaxxun tal-cash register b'kollox, ħadu l-kodba tal-credit notes, dokumenti. Sara bla bżonn. Sitt il-ħanut qalet li din mhux l-ewwel esperjenza qarsa għaliha, hekk kif f'April li għadda f'temp ta' 4 ijiem. In-negozju tagħha safa fil-Mira tal-ħallelin għal darbtejn infila. F'April kellna ġiex serqiet, waħda minnhom ġo tal-ħanut l-ewwel waħda. Kienu għaddej il-pulizija tar-ronda u ndunaw bis-serqa huma. 4 ijiem wara jiżgassaw il-ħanut ta' faċċata u issa wara 4 xhur rġajna ġo tal-ħanut. Lilin mill-ispejjeż ikkawżati mill-ħsara nsterqu mal-100 €, iżda aktar mill-flus. Is-Sinjura Galja qalet li reġa' għaddiet minn trawma oħra. Kissruk emozjonalment, għax ma jħallukx moħħok mistrieħ. Inti tibża li ħaterġa' tiġri, għadna d-dejna mill-oħra, kont isni insejta tipprova tinsija, terġa' tiġrilek. Għal xi bħal speċi illum ġew suppost ġurnata mistrieħ il-ħadd spiċċajna hawnhekk. Li ħadu li ma tantx ħadu li mbagħad ikun hemm ħafna spejjeż ta' tkissir dak il-bib jistgħu €100 biss. Spejjeż u ħsara bla bżonn u li ma jkollokx tambihom.